B'investiment ta' €1,200,000 12,000 edukatur se jkunu jistgħu niżlu b'xejn l-aħħar verżjoni tal-Microsoft Office. Normalment din tiswa €99 fis-sena lil kull edukatur. Dan se jsir grazzi għal ftehim iffirmati 3 filgħodu bejn il-Gvern u l-Microsoft. L-iskema Teacher Advantage issegwi l-iskema Student Advantage tas-sena li għaddiet illi minnha benefikaw mal-40,000 student. Il-Ministru għall-Edukazzjoni Evarist Bartolo saħaq li l-esperjenza ta' taħriġ professjonali tal-allima hija kruċjali u għalhekk dan il-programm se jkun qed iservi ta' għodda biex titfassal il-ġenerazzjoni tal-futur. Se nilħu lill-iskejjel tal-Istat, jiġifieri l-edukaturi kollha, dawk li jmexxu teachers, LSAs, fl-iskejjel tal-Istat, fl-iskejjel tal-Knisja u fl-iskejjel indipendenti kif ukoll fl-MCAST, fil-Higher Secondary tan-Naxxar u fis-Sixth Form ta' Għawdex. Fil-kulleġġ St. Dorothy's f'Ħażebbuġ l-allima rikonoxxew il-benefiċċji ta' ftehimiet bħal dan. Għax jekk qabel il-pakkett l-allima kellhom iħallsu għalih llum il-ġurnata huwa b'xejn u jekk qegħdin ngħixu f'soċjetà fejn l-edukazzjoni tiddependi ħafna fuq it-teknoloġija, naħseb li għandna riżors tajjeb ħafna li huwa disponibbli għall-allima kollha. L-ewwel nett hija xi ħaġa li aċċessabbli issa fejn qabel konna nħallsu għaliha u biex nintegraw iktar mat-tfal tagħna. Is-Segretarju Parlamentari għall Kompetittività u Tkabbir Ekonomiku Jose Herrera tkellem dwar il-ħtieġa li jissaħħaħ il-mutur ewlieni tas-soċjetà tagħna, jiġifieri l-edukazzjoni.